Il-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li ltaqa' l-ħamis fid-Dar Ċentrali iddeċida dwar il-proċess ta' ġdid fl-ogħla karigi tal-Partit fosthom il-ħatra ta' kap ġdid tal-Partit Nazzjonalista, il-ħatra ta' viċi kap u anke ta' Segretarju Ġenerali u uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. F'kummenti lill-midja fit-tmiem laqgħa li damet aktar minn 5 sigħat, il-kap tal-Partit Lorenz Gonzi spjega dan il-proċess. L-ewwel deċiżjoni hija li se jibda l-proċess għal ħatra ta' kap ġdid tal-Partit u d-deċiżjoni hija li minn nhar it-3 April jinfetħu in-nominazzjonijiet li mbagħad jagħlqu fil-5 ta' April. Minn hemmhekk imbagħad jekk ikun hemm il-kontestazzjoni, mhux jekk ikun hemm se jkun hemm il-kontestazzjoni li twassal għal elezzjoni finali illi ssir fl-4 ta' Mejju. Bil-proċedura tafu kif inhi fil-Kastana li il-kontestanti jridu jilħqu ċertu minimu ta' voti u allura hemm il-possibilità ta' mhux biss ta' votazzjoni waħda imma jista' jkun hemm it-tieni votazzjoni u anki t-tielet votazzjoni. In-nominazzjoni tal-kariga ta' viċi kap tal-Partit mbagħad jibdew jintlaqgħu mis-Sibt 11 ta' Mejju 2013 u jagħlqu it-3 14 ta' Mejju. Mbagħad l-elezzjoni għal ħatra tal-viċi kap issir is-Sibt 25 ta' Mejju. Il-ħatra ta' Segretarju Ġenerali ġdid u dik issir fil-5 ta' Ġunju. Il-Kumitat Eżekuttiv ħatar ukoll kummissjoni elettorali biex tmexxi dawn l-elezzjonijiet. Sa dan it-tant fl-istess laqgħa l-Kumitat Eżekuttiv ħatar kummissjoni oħra biex tanalizza u tagħmel rapport dwar ir-riżultati elettorali fl-elezzjoni tad-9 ta' Marzu. Sa meta jkollna l-Kunsill Ġenerali li fih ikollna l-kap il-ġdid, sa dakinhar il-kap il-ġdid ikollu fidejh ir-rapport dwar l-analiżi tal-riżultati elettorali biex mbagħad il-kap il-ġdid bil-uffiċjali l-ġodda ikunu jistgħu jagħmlu dik l-analiżi u fl-istess ħin ifasslu l-istrateġija futura tal-Partit Nazzjonalista. Il-kompożizzjoni ta' din il-Kummissjoni wkoll sa tkun fil-press release ma nsemmihomkom malaj Dr. Ann Fenek bħala chairperson, Dr. Simon Merċieqa bħala membru, Dr. Marian Lawri, is-Sur Malcolm Kusto u s-Sinjorina Rosette Tek. Deċiżjoni oħra li ħal Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista hija dik dwar liema distretti se jċedu deputati nazzjonalisti li kienu eletti fuq 2 distretti elettorali. Il-Partit Nazzjonalista kellu 6 kandidati li kienu eletti fuq 2 distretti u għalhekk iridu jċedu distrett minnhom biex minflokhom ikunu eletti 6 deputati oħra permezz ta' elezzjoni każwali. Il-kap tal-Partit Lorenz Gonzi li kien elett fuq it-tieni u 7 distretti elettorali se jċedi it-tieni distrett. Il-viċi kap Simon Buzutti li kien elett fuq id-9 u 11 distretti elettorali se jċedi id-9 distrett. Joe Kassar li kien elett fuq is-7 u 11 distretti elettorali se jċedi l-11 distrett. Tonio Fenek kien elett fuq it-8 u 12 distretti elettorali u se jċedi it-12 distrett. George Pulicino li kien elett fuq id-9 u l-10 distrett elettorali se jċedi l-10 distrett u Robert Arrigo li kien elett fuq id-9 u l-10 distrett se jċedi id-9 distrett. Il-laqgħa tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista kienet l-ewwel waħda wara l-elezzjoni ġenerali tad-9 ta' Marzu.